L-iktar ħaġa n nixtieq ovvjament li l-istorja kollha tispiċċa buċ il-ġid u il-ġdid xi jfisser. li soċjetà li ilha tokkupa post iktar minn mit sena illi tkun investit f'dik il-proprjetà iktar minn mit sena. M'għandix tispiċċa minħabba dak fl-opinjoni tiegħi li rejba saġerata. Il-gvern għamel offerta għax il-gvern diġà kien qal li għal kazini li għandhom problema. Et kelmu biss fuq tlet snin u disa xhur biex inkun eżatt, daqshekk biss fadal għand dawk li huma l-utilisti tal-lum, illi jidrilhom illi fl-opinjoni tiegħi qed jitolbu l-impossibbli. Rida jiena li nappella li tissolva bir t tajba u kunu raġonevru li bħa sens komun, ma tirbaħx ir-rejba. U se tkun issa l-istituzzjoni trilħu din setkom. Ovvijament, il-diskussjoniet għadhom għaddejjina anke l-lum stess. Il-situazzjoni għadhna għad għadhizvolġi, għadh situazzjoni infelicħa, għafna bħala soċieta, għadh situazzjoni infelicħa mux għal soċieta biz, għadh komunitas l-miza kolla, għadh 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 sena kem għandek għadh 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 il għadh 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 il għadh il għadh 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 il b'kull dak kollu li jista' jkollu bżonn u dik kienx ħa kundizzjoni li dejjem tpoġġiet fuq is-soċjetà min-naħa ta' min għandu l dominju. Għum bat, li t-neret, nasib kun telfa, mux bissa l-partitari, mux bissa l-parroċa ta', -ta Stella Maris, ma, ma t-kun telfa għal-komunità s-l-miza kolla kemmi. T-għednijdu <laughs> l-istidin <laughs> maċċettaw l offerta għandek ideja kem talbu għak li fem jekux għanez darbizzi aktar? safej ħarriċ sissa l-offerta il-li il-gvern ta' tlet sninu nofs użu. Dawn mumiċ s sidin. Dawn għandhom ċens li għal il-om tlet snin u disa xur uħra. Ija ta' madwar kwarta miljon euro. Kienem min tendere mill mill rapprezentant legali taħħom li bdik is somma jew ftitla u ftitlem konna għan aslu. Un bat fta' meta metta biex biċtina l-istoria U għallur, ovvijament, daħal il-gvern, sens laħi għamil tajjepu, daħu li fadaħ l-om tlet snin u disa xur, id-deċidew li mux tal li mux kontenti, tal-li għamlu talba, esagġerata, sid darbitta dak li kienem intendere, għal li ftejm ftejim f-firma tajjep, ma kienem ftejm verba li l-nistaħu naslu. madwar kwarta miljum f'daqqa wahda. A, <gallu, <gallu, yena, miħinx, ħalli ma nġudika xin ta' jepa fl-axar mill mill-axar jimpresidenta di l-għada ġifiri. Ma nsaqsi l-kullħat ta' mbara. Ta' tlet snin u nofs ċens, jek xaħat juffri l-ek kwarta miljon euro. Ta' tlet snin u nofs ċens, ta' jep, muwix kumpens xira għandek għalfejn għax ta' fl il-gvern li t-prova t u t mil fondi pubbliċi tisraq fil-sens mux għet jitħolu jikassir. mil fondi publiċi b'dak iċċertu għasagġerazzjoniet u għem elementa vendikazzjoni ġi t-tienet nitkelmu kol fuq proprjetà skedata. Proprjetà skedata. Ovvijament ma nistax nifem ma mux xan namel il-ġudizzju jien il-ġudizzju Ma jkunx imparzjali zgu u għek t-klop l-irġurija. ma l-irġurija t meta tajna indikazzjoni ħam il-xurilu li ħanaslu b'din il-somma kienet t-tlop l-irġulija li weħdi zom il-kelma tija u kol, mux kifet jissa. Li nipqa dejjem nawgura uwa li t-solva il t-solva mena li l-utilisti jihdu kompens, problema, ma t-istax, xajlok jgħidu li mar for the pound of flesh. Daw għet imorru mux għal pound of flesh, għet imorru għal 100 kilos of flesh d jiddiċidu n-nis jek kem barra jidri l li daw l-affarijiet ix għed tkun talba raġone voli jew għek ix talba li astronomika. Veru Stella Mares, imma ma jfissirx li tamil talba daqs li stilel tas sema Nafsib li non os bil-gbir jek ma najġ grazzi lil daw kollha li si għata prova, tara, xtara li s għatu il-sapport taħħom. Anka sempliciment kelma ta' solidarieta. Ja xi li turi wkoll allura kemm anke bħala poplu għandhom row soċo kulturali għajlu li trid, soċjo-mużikali, semi-reliġjuż u x'inhu, Kem hemm barra hemm min qed Sitwazzjoni li bla dubju ġiet mejuna mis sapport n-nies barra tajjeb, ma sax ma nsemmix l tal-każini tal-banet, il tista' kważi kazini tal-banet kolla ta' Malta saħan sitranta minn għawdex u ta' uktaw kolla li bximot jew iħor et juru l-appoċ taħħom, Apoċ mux għal-festa partikolari bissim, Apoċ anke għal-dik li hija tradizjoni u kultura taħna. Għal-ħari s konna naslu f il-li għal-rejba ta' ftit nis, jew jistaw kunu ħafna nis, il-li il-li nibdewni tilfu dak li fadlinna mit-tradizzjonijiet tradizjoni jittana. Tradizjoni jittana bħal kull pajis għandhom u il-pressures taħħum għdajna minn pandemija, sentajma ta' minix attivitajiet, sentajma luqint uqint istatajt. Unbat li kunem minn jirit dak il-mod fl-opinjoni ti ma' pli ma mill ġedid grazzi u grazzi kbira li soċjetajiet kolla li liċkan ujħed kol min għera ta' solidarieta Ma malakda, sala maris, malakda la banda sala maris. Hixej ji kuntop awk tatun narra